Amjaj il-kaja Gouder Curmi, insellim la kif inti kaja. Tajba. N-importani ġifti t-dejk, għax ta' kem podġejt li ħana il-lek ma importax, ħan il-ranġaħu l-ek jena. Tajjepek? All right. Mela, kaja kem min sabi ħallum? Thank you. Kem għandek zmin għajd li kaja? Disa 8 snin. 8 snin. U kem il-ek tkanta? Il-inkanta 3 snin. 3 snin, ġifiri, kellek 5 snin. U xek, u kif bdejt għax tittinti tkanta jew il-mama kienet tajdlek, titni ħdok tkanta? Eżempju, jien kont il-mama. Tox tiddejja, ta' mxed tiddejja. Jien kont il-mur il-bale. Umbat kont nisti mur il-bale, umbat li l-mami għattila, nista mur il-kanta, l-mami għattili, ok, umbat bdejt inkanta, u anka il-teacher tal-kindergarten kienet tajdli biex immur inkanta. Sematek xi darba tkanta, mela, bil-fors, semat li għandek vuċi. Vuċi tajba. Iġifieri inti mill-bale ddeċidejt inti, il-mama aċċettat id-deċiżjoni tiegħek u mort mill-bale għall-kant. U x'tippreferi li żjed tkanta bil-Malti jew b'xi lingwa? Bl-Ingliż. Bl-Ingliż tippreferi tkanta. Mela, ħalli nduru ftit issa fuq dan il-Junior Eurovision. Qegħdin naraw hawnhekk filmat ta' dikinar u xekk il-kanzunetta. X'kien jisimha l-kanzunetta? Bring him home. Bring him home? Spjegħanna ftit fuq xi x'kienet titratta din is-song. Fuq xi xkont qed titkellem? Fuq tifel li kien miet u din il-mara li tħassritu u ridetu lura. Il-ġesu għaltlu ġibu l-ura d-dar. Ridetu l-ura wara li miet. Ok, u kemm importanti li inti tifhem il-kliem li biex tesprimi ruħek sew waqt li qiegħda tkanta, ġifieri l-song, l-kanzunetta tħossa ġo fikek, ġifieri x'ħassejt għax kienet kanzunetta fl-istess ħin ta' dwejja wkoll u x'hekk. Ħassejta jina għamilta minn qalbi u provajt nagħmel il-movement eżempju biex inġibu d-dar eżempju. U ħan waqfek ftit hawnhekk, ħalli nisimgħu silta mill-kanzunetta trid. Mela, inti għat li ħassejta meta għamiltlek il-mistoqsija u vera kellek interpretazzjoni li vera kont edha tħoss dak li kont tajt. Bil-mossi, bl-interpretazzjoni tiegħek, bl-espressjoni ta' wiċċek. Kemm huma importanti dan kollu, mhux il-vuċi biss meta tkun qed tinterpreta tkanta kanzunetta. Il-ġaġġes jridu jarawk tu pjaċir fuq il-park, eżempju, u jarawk qed tu pjaċir u jgħidu din vera tu pjaċir fuq il-park u hekk tagħmel il-movements kif. Għax qed tifhem il-kanzunetta. Għax vera. Ismani, issa jgħid kellkom ħafna preparamenti naħseb għalih u xejn. Kenna audition u dress rehearsal. Ok, mela għall-audition spiega naftiġ ġara f'dan il-proċess. Mort u audition. Bil-kanzunetta? Minn kien tibilek il-kanzunetta? Le, il-kanzunetta kienet minn YouTube, eżempju. Mux ktib taħna. Ok, kemm jien maru jien ibżax. Tara, tinsirna f'ħafna dwar dan il-Junior. Għajdli mela. Umbat? Umbat kena l-audition. Mal kien hemm il-judges waqt l-audition? Le, mhux l-audition, kellna eżempju rehearsal ma'
Eżempju rehejs mhux inkantawa kollha. Waħda inkantawa biċċa, eżempju soundcheck. Mbagħad inkantawa kollha. Okej, kontu diġà intażiltu mela. F'dak il-perjodu kontu diġà intażiltu u mbagħad kellkom darba bħala rehearsal soundcheck. Le, il-rehearsal mal dana il-soundcheck flimkien umbat kanna id-dress rehearsal. Ekku, hawnhekk qed naraw il-mument meta inti rbaħ, tgħid li kont qed tistenna li ħadd irbaħ. Le. Ma x'għamilt, għajd li x'ħassejt, tismani, għajd li ħassejtni vera. Ħassejtni vera ferħana ħafna. U meta smajt li erbaħt, f'qalbi bdejt ngħid. Li issa f'Italja nipprova nagħmel minn kollox? Minn kollox għal Malta u nipprova nagħmel Malta l-ewwel. Ismani, ħana millek naqra mistoqsija antipatika. Meta kont tisma' l-kanzunetti l-oħrajn u hekk kont tajt naħseb pereżempju. Dik il-kanzunetta aħjar minn tiegħi. Aha, x'ma kontx naf li jiena ħnerva allura eżempju kien hemm ħafna tfal tajbin u ma kontx naf li ħanerbaħ. Kont taħseb illi kien hemm kanzunetti tiegħek tajbin. Issa minnhom il-qudiem qabel ma naslu għall-Italja. Se jiġri għajt. Issa x'jiġri l-Italja bl-istess kanzunetta? Aha. Tmur? Ok, se tkanta l-istess kanzunetta. Aha. Imma se tbiddila, se tibqa l-istess. Le, issa x, issa bil. Issa bl-orkestra. Aha. Bl-orkestra. Allura, issa ma nafx jekk tinbidel jew tibqa l-istess, forsi tiġi. Bil-forsi tipprattika ftit la bl-orkestra. Forsi tibqa tiġi naqra slow jew naqra fast. Bl-orkestra live nimmaġina. Iġifieri se tiġi jisbaħ. Naħseb jiena, xina issa jew jiena għax niftakar Sanremo tal-kbar u Sanremo tista' wkoll kollha bl-orkestra live. U hija xi ħaġa, hija l-ewwel esperjenza tiegħek din li se tkanta ma' orkestra? Aha, l-ewwel darba. U m'għandekx hekk ftit butterflies? Aha, għandi. Għax tkun qatt m'għamilt ma' l-orkestra u tkun eċitata meta jkollok waħda ma' l-orkestra darba, l-ewwel darba. Imma din mhux se tmur. Tibda ma l-orkestra u tkanta dikinhar, ġi se jkollok. Le, jkolli. Se jkollok ir-rehearsals. U dress rehearsals u hekk. Okej, ismani, ħadd mhu qed jarana. Taf x'ħadd ilbes diġà? Aha, imma. Ma tistax tgħidli. Ma nistax ngħid. Tista' tgħidli l-kulur? Yellow. Yellow? Naħu. U xarek settellaw? Le. Le, ta' tħallihom denden naturali. Hekk. Ma libsa hekk partikolari xi nħobb il-ħwejjeġ ta. Ta' tajli jew xi ħaġa hekk extravaganti, xi ħaġa extravaganti jew xi ħaġa libsa natur normali hekk. Le. Sempliċi. Isa, hawnhekk għandi il. Ma tgħidli! Hawnhekk għandi flowers biex jiċċaffaw. Intom, inti tħobbhom iċfuf f'donna kux vera, eh? Ismani qalbi, jiena ħadd gost ħafna nitkellem miegħek, proset mill-ġdid. Nawguralek, jien se nkun qed narak issa. Meta tmur. Tajjeb, meta issa? Ankanta fl-ewwel ta' Mejju. Fl-ewwel ta' Mejju. U next Sunday li ġej nitilqu. Sunday se titlaq? Aha. Nawguralek. Thank you. Ciao qalbi. Mela, proset mill-ġdid lil Kaja Gouder Curmi.